Insemmilkom naqqa ma' uwek f'dawk il-ħames minuti ta' lezzjoni ma' Father Hayden. Il-mistoqsija li għandi l-lum ġeja minn xena. Persuna li kellu problema ta' porn addiction, ok? Fiq minna, so ġifiri intaqa' mal-mulej konverta, iltaqa' mal-tfajla, eħxu ħajja kristjana kif suppost, so ta' celibacy, celibat, mbagħad iż-żewġu u wassu f'dak il-moment biex jagħmlu l-att sesswali. Kif wieħed jista' sort of jaċċetta il-flashbacks li jiġuh ta' dawk il-xeni koroħ ta' kif wieħed ġi jara il-mara jew waħda tara lir-raġel għax seta' tkun bowt. Ekku. Mistoqsija interessanti u pratika ħafna Luka xi hija din hija esperjenza reali u naħseb l ewwel marru nibdew billi ngħidu prevention is better than cure. F'dawn iċ-ċirkustanzi biex nħodu l-opportunità li jridu nirrealizzaw ħafna ma jirrealizzawx l-effett tal-pornografija. Jiġifieri il-pornografija kif qed inti addiction illum il-ġurnata, mhix jiġifieri addiction bħal mija droga. Tajjeb, addiction bħalma l-alkohol, addiction bħalma s-sigaretti. Jiġifieri barra minn Malta għandna anke ċentri fejn porn addiction jsiru jmorru biex jeħilsu minn din it-tip ta' addiction. Tajjeb, issa din l-addiction għandha għax tmiss ma' s-sesswalità għandha stor kbir enormi fil-memorja tal-bniedem u hija xi ħaġa li din l-addiction dak li tittara tittamlu. Ġifieri min għadu fil-bidu qed iqabad fiha jew qiegħed fiha qed irrealizza għax ħafna drabi dak li jkun jara xi ħaġa teffettwa lili, mhijiex se teffettwa lilek biss. U anke jekk ma titkellimx issieħeb martek u żewġek se jindunaw se jħossuhom fil-mument tal-intimità ma' min qed tirrelata, kif qed tiġi pruħek, x'qed tipprova tagħmel fil-mument sesswali. Jindunaw l-isma' you're not engaging with me, you're engaging with something else. Tajjeb ġifieri dawn huma fatt biex ngħid inevitabbli. Jiġifieri għax hija dinamika ta' xi ġri. Dan biex qed ngħid verament prevention is better than cure. Però once li l-ħaġa ġrat qed hemmhekk, jiġifieri din hija ħaġa li tista' tiġri anke f'mument u toħloq ta' diffikultà fir-relazzjoni. Jien naħseb l-ewwel ħaġa li għandu jkun hemm illi l-koppja titkellem bejnethom fuq dir-realtà. Jiġifieri ma taħbijiex għax parti mill-fejqan huwa fid-dialogu bejn il-koppja. Parti minn fiqan li l-koppja jifmu li l-xurxin xed iġri fik għalli xed tamel dak li qed tamel. Il-fejqan jiġi wkoll milli isma' jien sta' kif ħani prova ngħinek minn naħa l-oħra. Tajjeb, jiġifieri mhux biss li tkellimt u l-persuna l-oħra issa tittaċċetta għax issekki l-affari, le imma jien kif nista' ngħinek f'din il-ħaġa, kif inġipruhi, kif nitkellem x'nagħmel, kollox, no? Jiġifieri irid ukoll minn naħa l-oħra fil-prattika tara kif tista' tgħin fl-imġiba tagħha stess. Imbagħad hemm l-aspett anke dak li huwa biex ngħidu hekk uman li wieħed jaċċetta li huwa proċess. M'għandek xi ħaġa li tista' ssir bejn il-koppja, xi ħaġa li tista' ssir miegħek innifsek fuq livell uman, l-isma' din ma tistax tistenna li kellek hard disk daqshekk damaged, f'daqqa waħda x'issa ż-żewwieġt eċetera, dan sejjer jitlaq, tittaċċetta li d-dinja mixja li int sejjer tagħmel li bil-mod il-mod you can overcome it. Tajjeb ġifieri din nifasizza għax ċerti nies jaqtgħu qalbhom. Fejn jeħtlu affarijiet ta' sexuality, they feel dirty afterwards. Meta min ikun jixtieq jgħix b'ċerta safa u b'mod sabiħ kif irid il-mulej, iħossuhom maħmuġa. U jiena nixtieq li ma jaqgħux dik in-nasba. Tajjeb, għax inkella qatt ma jimxu l-qudiem, urid ninfasizza, tista' tkun ħaġa żgħira, però I know the shame, the guilt li tista' tkisser. Imbagħad hemm l-affarijiet purament spiritwali li wieħed jista' jagħmel sabiex anke l-effetti ikun jistgħu jfiqu għax aħna nemmnu li mulej jista' jfejq anke mill-effetti, eh? Jiġifieri mhux biss li waqafna midnub l-effetti tiegħu. Dawk l-effetti ħafna drabi kif jistgħu jfiqu. Bil-ħajja tat-talb number one, jiġifieri wieħed jitlob mod speċjali l-qawwa tal-Ispirtu Santu li jista' jfejja l-memorji u l-passat tagħna. Alla jfejja l-memorja mhux biss ifejjaq il-ġisem tagħna. It-tien ħaġa huwa s-sawm. Is-sawm jagħti qawwa li tit-esperjenza. Jiġifieri l-bniedem li jtik kontroll fuq innifsek fuq kull livell fil-ħajja tiegħek. Kien nemmen li t-talb u s-sawm flimkien mal-persuna ikollha an ordered life, ħajja li hija ordnata, iktar ma jkollok ħajja ordnata, iktar tista' anke tagħmel kontroll fuqek ħsibijiet u kif taġixxi. Tajjeb, u sens l-aħħar ħaġa li inti dejjem titpoġġi l-persuna l-oħra fiċ-ċentru. Ġifri, inti taddi mhux mill-pjaċir li rrid nieħu, ma fil-każ mill-pjaċir li rrid nagħti. Ġifri, npoġġi dejjem il-persuna l-oħra. B'hekk l-effetti inti tagħmel
Sant'Ignazzo kien jgħid aħdem bil-maqlub, aġira kontra, insewwa l-kelma. U b'dan il-mod kif aħna l-effetti tadnu fuqna nistgħu nelbuhom. Hi possibbli ma naqtax qalbna. Proser, grazzi ħafna tal-koraġġ li qed tagħtina. Grazzi.